L-ex-president tal-Kunsill Amministrattiv, ex-membru tal-Kumitat Eżekuttiv u ex-chairman tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista, Pier Portelli kiteb fit-Times biex wissa li l-votanti se jibqgħu jabbandunaw lill-Partit Nazzjonalista jekk ma jsolvix id-disgwit li għandu fih danu. Fl-artiklu tiegħu Pier Portelli esprima l-iskantament tiegħu għal kif grupp ta' adulti li aspiraw li jmexxu l-pajjiż mhumiex kapaċi jpoġġu bil-qiegħda f'waħda mill-bosta kmamar tad-Dar Ċentrali biex isibu kompromess dwar id-differenzi ta' bejniethom. U għaddeskriva l-fatt li l-ex viċi kap, Robert Arrigo, għażel li xandar il-weġġat tiegħu fl-okkażjoni meta laħaq is-suċċessur tiegħu bħala turija ta' kollass fil-komunikazzjoni. Weġġajt, Iva, ħafna. Ukoll. X'ma kontx naf għalfej, u sal-lum ma nafx għalfej, twarrabt jiena wkoll. Portelli kiteb li sfortunatament il-Partit Nazzjonalista waqqa lilu nnifsu fir-redikolaġni, tant li anki dawk li jivvutawlu jsibuha diffiċli jiddefendu l-assurditajiet li joħorġu mid-Dar Ċentrali. Huwa saħaq li t-tesserati jixirqilhom aħjar. Intant f'artiklu li kiteb fil-Gazzetta Malta Today l-ex-Ministru Nazzjonalista Michael Falzon ikkritika li tmexxija tal-partit talli qed tibqa' tagħmel l-istess żbalji li qed iwasslu biex aktar nies jabbandunaw lill-partit. Qal li kienet verament attitudni ta' ingratitudni meta l-kbarat tal-partit ittrattaw lil Robert Arrigo meta kien viċi kap ħalli kieku kien xi idjota inutli. Kienu jgħidu li inti tajjeb biss biex tiġbor il-flus? Ġbart il-flus? Meta tgħid kienu jgħidulek dil ħaġa it-tmexxija tal-partit. Il-kbarat. Bernard Grek wieħed minnhom. Bernard Grek parti mit-tmexxija, yes. Filwaqt li nota illi Arrigo weġġa meta ngħata biss 5 minuti biex jitkellem fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit illi fih daħal minflok u viċi kap ġdid, Michael Falzon irrimarka illi filwaqt li Arrigo aċċetta dan it-tibdil b'dinjità lilu ma trattawx b'dinjità. Michael Falzon sostna l dak li għamlu lil Arrigo fl-aħħar mill-aħħar huwa kontroproduċenti u għalhekk li l-Partit Nazzjonalista huwa ddestinat biex ikompli jitla fil-voti.